Alex Perici Kalaxxone, teżorier u kandidata tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, ma kommettix ruħu li jekk kemm il-darba jinstab li l-Partit Nazzjonalista kiser il-liġi tal-finanzjament tal-partiti, jerfa' ir-responsabbiltà politika. Perici Kalaxxone kien qed jitkellem quddiem id-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, partit li qed ikun investigat dwar skema ta' invoices folots biex il-partit idaħħal donazzjonijiet kbar li marru f'pagi ta' uffiċjali għoljin. Mistoqsi x'jagħmel hu fid-dawl li l-iskema tħadmet fi żmien li hu kien parti mill-amministrazzjoni, għalilna li wieħed jara wara. Hemm investigazzjoni għaddejja, hemm proċess li parti qiegħed il-qorti u hemm proċess li qiegħed quddiem il-Kummissjoni Elettorali. Tajjeb għal kulħadd li kif isir u kif għandu jsir, nistennew l-eżitu ta' dak il-proċeduri u mbagħad immexxu minn hemm. Iktar minn hekk Perici Kalaxxone ftaħar li se jkun qed iħalli f'qagħda tajba il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista, anke jekk kulħadd jitkellem dwar id-dejn tal-partit. Għal dak li huwa finanzi tal-partit nista' ngħidlek biċċi minn quddiem anzi illi ħanħalli il-finanzi tal-partit f'sitwazzjoni ferm aħjar milli sibthom. Iżda l-accounts li l-Partit Nazzjonalista ta' tard lill-Kummissjoni Elettorali jiġdu mod ieħor. Fost oħrajn is-sena li għaddiet il-Partit Nazzjonalista kellu bżonn jiddejjen id-doppju ta' dak li ddejjen is-sena ta' qabel biex jiffinanzja l-ħidma tiegħu. B'hekk id-dejn fuq il-partit u iktar minn hekk il-midja tiegħu baqgħu jiżdiedu. Iżda Perici Kalaxxone isostni mod ieħor. M'għandi ebda dubju b'sensa umiltà, però b'sensa korrettezza ngħidlek il ħanħalli sitwazzjoni ferm aħjar milli sibtha. Intant tnejn minn dawk li ma' Perici Kalaxxone qed itelqu fit-tellieqa għal kap tal-Partit Nazzjonalista spiċċaw fil-mira ta' Defni Caruana Galizia, bi Frank Portelli jgħid li weġġatlu l-familja. Mistoqsi jekk jikkundannax dan it-tip ta' attakk, Perici Kalaxxone waħħal f'kulħadd filwaqt li konferma li huma mifruxa l-attakki f'din it-tellieqa fejn wieħed jispara kontra l-ieħor. Aħna kollha rridu nuru d-dinjità u kulħadd li jikkummenta jrid jirrifletti d-dinjità tal-pożizzjoni. Sfortunatament m'iniex qed ngħid artikolist wieħed jew ieħor għax jidher li hemm numru ta' persuni li qegħdin jikkommentaw, in ġenerali ngħidlek li jiena ftit diżappuntat, anzi ħafna diżappuntat li l-fatt li l-livell ta' diskussjoni ma jixraqx il-livell ta' dinjità li għandu jkollu kap tal-Partit Nazzjonalista.